Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fir-replika tiegħu għall-baġġit iddefenda l-miżuri tiegħu fosthom it-tneħħija l-benefiċċju għaż-żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u żieda tal-VAT fuq il-qasam turistiku. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna sejjer tajjeb u jkun żball jekk il-Gvern ibiddel id-direzzjoni tiegħu. Ikun ħażin kieku l-Gvern ibiddel id-direzzjoni li qed jieħu f'dak li għandu x'aqsam ma' ekonomija li qiegħda tgħaddi minn dal-mument. Fost is-suċċessi li kwota fil-Parlament hemm il-funtana li tpoġġiet fi Pjazza San George. Skont Lorenz Gonzi din hija xhieda ta' trasformazzjoni li qed jgħaddi minnha pajjiżna. Aw barra tieħu pjaċir, kull meta nidħlu fil-Parlament nieħu pjaċir lill membri tal-Gvern u l-membri tal-Oppożizzjoni, kull darba jkollhom jaraw il-funtana, iridu jew ma jridux, jaraw il-funtana ilma, it-tella l-ilma u nieħdu pjaċir. Lorenz Gonzi baqa' jiġġustifika l-fatt li ma wettaqx il-wed elettorali ta' tnaqqis l-income tax u akkuża lill-Oppożizzjoni li qed tkun irresponsabbli li qed tgħidlu biex jonora din il-weda. Spikkat id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li l-wedi jinbidlu skont iċ-ċirkostanzi. Hekk wedna għalli. Jiġifieri għall-kap tal-Oppożizzjoni ara l-periklu ta' dil filosofija li inti jkollok politiku u minnu illi jimxi biss tajjeb ma dak illi jkun għamel fil-mument partikolari u ma jaġġustax skont iċ-ċirkostanzi li jkunu qed jiżviluppaw. Dik il-politika tal-Partit Laburista, affarijiet li huma irresponsabbli, Mr. Speaker. Dwar l-Ermolta Lorenz Gonzi konferma li ser ikunu qegħdin jittieħdu deċiżjonijiet jibsa, iżda ma weġibx għat-talba tal-Oppożizzjoni sabiex issir investigazzjoni dwar ir-responsabilità tad-deċiżjonijiet żbaljati li ttieħdu matul is-snin. Illum naħseb assistejt għal terminu ġdid fil-politika li qatt ma kont smajtu, aġġustament tal-wedi. Għax il-Prim Ministru f'mument minnhom qal li inti tippretendi li jinnaqqas l-income tax, qedlu inti wetta dik fuq kollox mhux jien qed ngħidlek biex tagħmilha għax inti kont wett li ħad tagħmilha mill-ewwel budget, iżvir sted budget silu suppost. Għal imma l-wedi mhux wara li tagħmilhom trid taġġusthom, irid ikun hemm l-aġġustament tal-wedi. U naħseb il-poplu qed jinduna xi jfisser dan l-aġġustament tal-wedi. L-aġġustament tal-wedi jfisser li jsiru skont meta jaqbillu il-Prim Ministru u mhux meta jaqbillu meta għandu bżonn il-poplu. Kien diskors ukoll fejn il-Prim Ministru skantani li ftaħar, għamel ħafna ħin jiftaħar fuq il-funtana li hemm faċċata tal-palazz. Issa onestament naħseb meta wieħed jaf miex għaddejjem bħalissa l-familji Maltin u Għawċin. Il-dbatija li għaddejjem minna bil-kontijiet, smajtkom l-ewwel issemmu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Bl-ispejjeż dejjem jolew, bil-kondizzjonijiet fuq il-qasam tax-xogħol li tagħmel ħafna aktar ħin titkellem fuq il-funtana ta' barra l-Parlament milli fuq dawn l-affarijiet milli fuq il-weġa tal-kont tad-dawlu tal-ilma, hemmhekk nara li hemm detachment mill-ġifieri maqtuħ il-Prim Ministru mir-realtà li qed jgħixu l-familji. U saħansitra l-Prim Ministru skantani li beda jiftaħar kemm hawn nies f'pajjiżna li ma jħallsux taxxa għax jaqalaw anqas minn 8,000 euro. 8,000 euro tiri 3,500 lira biex niftehmu. U qal għandna 68,000 persuna li ma jħallsux taxxa. Jekk inti taqal inqas minn 3,500 lira, inqas minn 4,000 lira ħana jgħidlek proset għax inti qed taqal inqas minn dal flus u mhux qed titħallas taxxa misshom jħallsu t-taxxa dawn ukoll.